Infrastruttura Malta tinsab impenjata bl-ewwel fażi tal-proġett ta' arja nadifa fil-Port il-Kbir. Proġett li se jnaqqas b'aktar minn 90% tniġġis tal-arja mill-vapuri tal-passiġġieri u tal-merkanzija li jkunu sorġuti fl-istess port u li qed isir b'investiment ta' kważi 50 miljun euro. Bekk il-vapuri jkunu jistgħu jitfu l-magni tagħhom li jaħdmu bil-gass jew bil-heavy fuel oil, b'riżultat li jnaqsu drastikament it-tħaħen li joħorġu miċ-ċmieni tagħhom u minflok jitqabdu mas-sistema għal provvista tal-elettriku li se jkun hemm fuq ix-xatt. Dan sabiex iħadmu l-bqija tal-makkinarju għas-servizzi kollha. Dan se jinsa biex fuq meda 20 sena Malta tifranka 375 miljun euro fi spejjeż ikkawżati mit-tniġġis fl-arja bħal dawk ta' saħħa u kura medika kif ukoll sabiex jittaffew l-impatti ta' tniġġis fuq l-ambjent. Fil-fatt skont studju Ewropew, l-ekwivalenti tal-emissjonijiet ta' vapur sorġut fil-Port il-Kbir għal 8 sigħat huwa ta' 300,000 karozza isuqu f'daqqa miċ-ċirkewwa sa Marsa Xlokk. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol tkellimna mal-kap tat-taqsima marittima fi ħdan Infrastruttura Malta il-Periġ Nisborġ kif spjegat ix-xogħol li qed isir bħalissa. Bdejna xogħlijiet min-naħa tal-art fejn qegħdin niftħu trinek biex u dew jitpoġġew il-cables li ħajkunu qegħdin jaqdu mal-Marsa Nord Distribution Center. Ħankunu qed nużaw fejn nistgħu culverts esistenti u fejn m'hemmx ovvjament qed niftħu trinek ġodda. Il-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura Jinbord sostna kif dan il-proġett se jagħmel il-Port il-Kbir wieħed mill-ftit portijiet fl-Ewropa li se jopera b'din is-sistema tas-sew ħabiba tal-ambjent. Qed nagħmlu l-infrastruttura sabiex ġala darba l-bastiment jidħol jitfi il-magni, jieqaf inġess u jaqlef fuq l-elettriku. U nfakru kif dan il-Gvern l-elettriku qed jipproduċih b'mod nadif għaliex investejna f'power station li taħdem bil-gas naturali. Intant is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zdrinzo Azzopardi spjega kif għal dan il-proġett il-Gvern Malti akkwista il-fondi Ewropej. Għal dan il-proġett ġew akkwistati 21.9 miljun euro mill-Connecting European Facility. Dawn huma fondi addizzjonali għal dak li kienet diġà kisbet Malta, fondi apposta biex isir dan il-proġett. Dawn il-fondi ġejjin mill-iskema Ewropea li tappoġġja infrastruttura għal trasport aktar sostenibbli.